L-ewwel ġimgħa ta' Ġunju ġabet magħha l-iżjed ġurnata mxarba, l-iktar jum imdallam u l-aktar buffura ta' rieħ b'saħħitha għas-sitt xahar tas-sena. Minkejja li l-ewwel jiem ta' Ġunju ma ġabux magħhom temp li normalment nassoċjawh ma' dak iż-żmien tas-sena, għal nofs ix-xahar it-temp sajfi beda dieħel sew u temperatura bdiet tiżdied. Bl-ogħla temperatura tilħaq il-35 gradi Celsius. Minkejja dan l-ogħla temperatura ta' Ġunju tibqa' dik reġistrata fl-2021 hekk kif dik is-sena l-ogħla temperatura kienet ta' 41.5 gradi Celsius. Skont l-Ajruport Internazzjonali, l-inqas temperatura f'Ġunju kienet dik ta' 16.5 gradi Celsius, waqt li t-temperatura medja kienet dik ta' 24.2 gradi Celsius. Filwaqt li l-ewwel jiem ta' Ġunju kienu pjuttost imxarba, is-sitt xahar tas-sena kien aktar xogħol minn norma. Fil-fatt matul l-istess xahar kienu mkejla 3.4 mm ta' xita, jiġifieri 2.6 mm jinqas minn norma klimatika. L-aktar jum imxarrab kien il-ħames wieħed, meta f'24 sija kienu mkejla 1.6 mm ta' xita. It-temp instabbli tal-ewwel ġimgħa wassal biex Ġunju jkun iżjed mudlam mis-soltu. Is-sitt jum tax-xahar kien l-aktar wieħed imdallam, waqt li fis-7 Ġunju kienet l-aktar ġurnata xemxija ta' Ġunju hekk kif tkejlu 13-il sija ta' xemx. Il-medja tal-qawwa ta' riel laħqet is-7.9 knots, ftit aktar minn norma klimatika. L-aktar buffura ta' rieb b'saħħitha waslet mill-Grieg il-Vant fil-5 tax-xahar u laħqet id-39 knot. U minkejja li t-temp qaleb il-baħar baqa' 0.6 gradi Celsius aktar kiesa mis-soltu. Fil-fatt it-temperatura medja ta' wiċċ il-baħar matul ix-xahar ta' Ġunju kienet 21.4 gradi Celsius.